Imħeġġa minn stħarriġ b'saħħtu tal-Awtorità tax-Xandir ftit tal-jiem ilu, fl-istazzjonijiet One jeżisti entużjażmu li ma bħalu għall-iskeda tal-ħarifa. Se jkun hemm 45 programm li se jiddefertu u jinformaw lit-telespettaturi u dan b'Xandir HD hekk kif qed tinkiteb paġna ġdida fl-istorja tal-istazzjon. L-iskeda tal-ħarifa se tkun ippreżentata fi programm speċjali l-ħadd fil-5:30 ta' wara nofsinhar, fejn żgur se tkun evidenti l-enfasi fuq programmi ta' ġrajiet kurrenti, fosthom programmi ta' kuljum bħal One News Breakfast filgħodu u pjazza qabel bulettin tas-7:30 bi preżentazzjoni ta' Karl Stanjo Navarra. Iż-żewġ programmi għandhom produzzjoni tal-Kamra tal-Aħbarijiet bħal mandu l-programm One Week li l-ġimgħa fil-għaxija jiddiskuti l-avvenimenti ewlenin tas-seba' jiem ta' qabel bi preżentazzjoni ta' Janice Bartolo. Luke u Glenn se jkunu ma' telespettaturi kull nhar ta' tnejn fil-għaxija bi programm intelligenti, niggieżi u kultant satiriku. Fil-waqt li Arena mmexxi minn Ramona Attard jibqa' l-programm ewlieni ta' diskussjoni kull nhar ta' erba'. Iżda l-iskeda toffri iktar minn hekk. L-istazzjon għandu għażla ta' drama mill-aqwa fosthom is-sitcom Dottoressa Whatever, Division 7 u Redlands. Ta' kuljum fit-3:30 ta' wara nofsinhar se tkompli s-soap opera Teresa, illum appuntament tal-eluf ta' Maltin. Fil-waqt li l-ħadd fil-għaxija se jxxandar klassi għalina segwit minn il-patt. Ta' kuljum se jxxandru numru ta' magazine programs ta' informazzjoni u ta' diskussjoni bħal Kalamita, jibqgħu wkoll il-Sin in-nisa, Arani issa u Aroma Kitchen u ma jonqsux lanqas l-aġġornamenti sportivi. Dawn il-kol programmi li wieħed jista' jara live jew on demand fuq one.com.mt.